Huwa dmir tagħna li naċċertaw li l-bniedem jgħix b'dinjità sal-aħħar mument naturali ta' ħajtu. Ex-tqar l-Isqof Tgħawdex Monsinjur Anton Tewma waqt omelija li wassal fil-Qudiesa tal-Ħadd filgħodu fil-Munxar Għawdex waqt il-festa ta' San Pawl, omelija fejn matula tkellem dwar l-eutanasja assistita illi ddeskrivija bħala proposta mibnija fuq il-biża'. L-Isqof aċċenna fuq l-importanza li l-bniedem jgħix b'dinjità sal-aħħar mument ta' ħajtu u saħaq li hemm diversi modi ta' kif wieħed jista' jagħmel dan. Li nevitaw it-tbatija hija mhux biss bżonn imma hija dmejr, hija dmir ta' minnu responsabbli. Imma hemm mod kif tevita t-tbatija. Hemm modi differenti kif naslu għal dan il-għan li kollha kemm aħna naqblu fuq. Il-koll kemm aħna naqblu li l-bniedem sal-aħħar mument ta' ħajtu għandu dritt jgħix b'dinjità sal-aħħar mument ta' ħajtu. Huwa sostna li l-ħajja ma nistgħux nikkalkulawha biss sal-mewt. Meta inqisu l-ħajja, meta niġġudikaw il-ħajja, ma nistgħux inħarsu lejja biss lejn l-esperjenza tal-ħajja, nikkalkulawha biss, nikkonsidrawha biss sal-mewt. Għax inkunu qegħdin inħallu biċċa importanti biex ma ngħidx il-biċċa l-iktar importanti tal-istorja tagħna. L-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Monsinjur Anton Tewma qal li jekk inwasslu xi ħadd biex jagħmel l-eutanasja assistita ikun falliment tan-nuqqas ta' kapaċità tagħna. Apparti minn hekk huwa spjega li l-eutanasja mhix xejn ħlief suwiċidju assistit. Jekk inwasslu lil xi ħadd biex jagħmel dak li qed ngħidulu eutanasja assistita li fil-fatt mhix suwiċidju assistit. Issa nispjegalkom. Jekk aħna nwasslu xi ħadd għal dan, aħniex knisja, aħniex stat, aħniex tobba, aħniex psikoloġi, aħniex soċjetà in ġenerali, aħniex familja. Jekk aħna nwasslu xi ħadd għal dan, inkunu qegħdin niddikjaraw kollha kemm aħna flimkien falliment tan-nuqqas ta' kapaċità tagħna. U insista li meta aħna ma nkunux kapaċi ngħinu persuna sal-aħħar mument naturali ta' ħajjitna, inkunu fallejna bħala knisja, bħala stat u bħala familja. Meta aħna maħniex kapaċi ngħinu persuna tasal b'serenità sal-aħħar mument tal-mewt tagħha, il-mument naturali, il-mixja naturali tal-ħajja, aħna falluti, aħna fallejna. Aħna fallejna bħala knisja, aħna fallejna bħala stat, aħna fallejna bħala sptar, bħala mediċina, aħna fallejna bħala politiċi, aħna fallejna bħala soċjetà, aħna fallejna bħala familja. Matul l-omelija Monsinjur Tewma semma kif il-kura paljattiva huwa mod pożittiv ta' kif tgħin persuna f'kull mument ta' ħajjitha, filwaqt li fakkar kif il-hospice qed tkun ta' għajnuna kbira ma' dawn in-nies li jkunu waslu fit-tarf ta' ħajjithom.